Fisem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jina Father Colin Apap, rettur tal-Knisja tax-Xajra, ħdejn Smart City, u nsellimilkom mod partikolari. Din il-Knisja hekk iġib li ħafna memori. Niftakar fil-Rokkn hemmhekk fejn qiegħda bil-qiegħda inti, kien joqgħod Patri Bernard li kien joħsib il-formazzjoni tas-seminaristi. U għu għal dil-Knisja kienet fis-6 ta' filgħodu konna nimlewa biex nitolbu t-talb ta' filgħodu. Għalhekk nixtieq niftakar daw kollha li għaddew minn din il-Knisja u daw kollha li kienu seminarju. Speċjalment żewġ qassisin li bħalissa qegħdin l-isptar, Father Joe Gwanez u Father Richard Borch, li kien wieħed fosthom jiena konna 50 qassis li l-Arċisqof Gonzi fil-50 sena bħala Arċisqof ta' Malta ordnana qassisin. Dil-Knisja hekk għandha ħafna memori u li infakkar f'dil-Qudiesa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Ħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna nubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lill-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġġieħ. Inrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubit tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid il-fitwelid ta' ibnek isseħħ il-bidu u l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu nieħdu sem mill-wirt ta' Kristu li fih jinsab il-milja tas-santwarju tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, waslet l-aħħar siegħa. Smajtu li għandu jiġi l-Antikrist? Issa araw ħafna Antikristi ġaderu minn issa. U minn dan narfu wkoll li waslet l-aħħar siegħa. Dawn ħarġu minn fostna, imma ma kinux minn tagħna. Li kieku kienu minn tagħna, kienu jibqgħu magħna. Għalhekk kien jeħtieġ li jkun magħruf li mhux kulħadd kien magħna. Intom iżda għandkom id-dilka mill-Qaddis u dan tafuh il-koll. Ma ktibtilkomx bħalli kieku ma tafux il-verità, imma x'tafuha u tafu wkoll li ebda erq ma jitnissel mill-verità. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Ħabbru mill-jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Flimkien ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. Ħajjifirħu s-smewiet u titenna l-art. ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih, ħajjannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien ħajjifirħu is-smewiet u titenna l-art. Quddiem il-mulej għax ġej,
għax ġej biex jagħmel ħaqq mill-art u jagħmel ħaqq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa kollha tiegħu. Flimkien ħajifirħu s-smewiet u titenna l-art. Sar bniedem u għammar fostna, lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ulied Alla. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwanna. Glorja lilek, mulej. Fil-bidu kien il-Verb. U l-Verb kien ma' Alla. U l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar. U xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bniedem. Id-dawl jiddi fid-dlam. Imma d-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixed għad-dawla. Biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawla, imma ġi biex jixed għad-dawla. Dak id-dawl veru li jdawwal kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġi f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ulied Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna. U aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni taxxida fuqu meta għajjat u qal: danu li għalih qedtilkom, jiġi warajja imma huwa aqwa minni, għax kien qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma għarfulna liben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-Missier. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ftit ilu xi ħadd tani kalendarju. U dal-kalendarju juri ix-xhur, il-ġimgħat u s-sigħat. Imma dal-kalendarju dak li nsejħulu social construct. Da mhux vera. Il-ħin li hawn hawnhekk, il-ġranet li hawn hawnhekk
huma inventati minna l-bnedmin biex niftehmu, biex nkunu nafu bejn wieħed u ieħor il-ġrajiet meta ġraw u meta ser jiġru. Imma l-kalendarju Ċiniż, pereżempju, imma quddiem dal-kalendarju illum l-aħħar ġurnata tas-sena nixtieq nagħmel dawn ir-riflessjonijiet. Wasal iż-żmien li nagħmel bilanċ, evaluation ta' kif kienet din il-ħajja, ta' kif kienet din is-sena. X'kienet għalik? Ħabbejt din is-sena? Xi tlift din is-sena? Tħossok li inti aħjar illum jew qar minn kif bdejta. Iż-żmien ibiddilna. Iż-żmien ma jħalli l-ħadd l-istess. Matul dis-sena kellna l-winners u kellna l-losers. Kellna min rebaħ u min tilef. Anke fil-liturġija tal-lum twaslilna is-sejħa għal dan il-bilanċ, għal dan l-evaluation, kif kienet ħajti. Ħajjitna, tajt il-Vanġelu tal-lum, hija bbażata fuq il-kelma. Hija fil-konfront tal-kelma li jiena nkun naf dis-sena x'kienet għalija. Fil-fatt fil-Vanġelu tal-lum jgħid hekk. Fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla. U l-verb kien Alla. U kien fil-bidu ta' Alla, kollox bih sar. U xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma d-dlam ma jilbux. L-imkien id-dawl li jenek din is-sena. L-imkien id-dlam li jenek din is-sena. Ħanidlek xi ħaġa anzi, li propju f'dak id-dlam, f'dawk il-problemi, f'dik ir-rabja, f'dawk id-dnubiet, f'dawk in-nuqqasijiet, hemmhekk jekk inti tieqaf flok toħodha kontra in-negattiv li għaddejt minnu, tinduna li fil-konfront mal-kelma inti tagħti sens il dak li tkun għaddejt minnu. Però din il-kelma għandha isem. Hija Alla u Ġesu Kristu. Allura fil-konfront tiegħi mal-valuri li Ġesu għandu għalija nibda nagħti sens jew nuqqas ta' sens li dak li ngħaddi minnu. Jesus is the answer, hemm poster kbir li jgħid, u s-Salm jgħid fid-dawl tiegħek naraw id-dawl. Għandi stampa ta' Charles de Foucault. Charles de Foucault huwa kien playboy, mbagħad sar qaddis, u mar fid-deżert u kellu ħolma li qatt ma saret realtà, imma mbagħad qatluh fid-deżert u din l-istampa veru tolqotni fejn Charles de Foucault qed juri bidejh għand min issib is-soluzzjoni tal-ħajja. Għandu isem huwa Ġesu. Jekk inti trid tifhem il-problemi ta' ħajtek, mur għand Ġesu. Fejn kien Alla matul dis-sena? X'imdaqqiet inħoss li Alla huwa miet, jew ma jkellmekx, jew titolbu u ma jisimgħakx. Fejn kien Alla fl-inġustizzi li saru matul dis-sena? Fejn kien Alla fil-gwerra li qed issir fl-Ukrajina? Fejn għandek knejjes li qed jiġġieldu min għandu raġun jew le fl-Ukrajina? Fejn hu Alla? Fejn jinsab? Għalhekk jekk intom taraw ir-reviews li jsiru matul is-sena,
tibda tinduna kemm ġrajiet għaddejna minnu din is-sena. Però anke fil-ħajja tagħna privata, min jaf kemm hawn familji li anke dal-miliet kellek siġġu vojt. Għax is-soltu dak is-siġġu kien meħud mir-raġel, jew mill-mara, jew mill-ħbib tiegħek. U llum m'għadhomx magħna. Is-sodda matrimonjali saret kbira wisq għax persuna waħda biss qed tgħix fiha. Niftakar Paul De Bono, ħabib kbir tiegħi, illi miet din is-sena. Ġustament insaqsi fejn hu Alla f'dawn il-ġrajiet. U laqtuni żewġ realtajiet li nixtieq naqsamhom magħkom. Number one, taraw dan huwa ħmar qed iġor mara fuqu b'tarbija u Giuseppe ħdeha. U jien inqisni dan il-ħmar li kien ignorant, ma jifhimx, ħaseb li meta rikkeb il-Ġesu u għaddieħ mill-Ġerusalem, ħaseb li qed jagħmlu hekk għalih biex ikun jagħtu l-unur lilu. Imma dan ħmar ftit ilu Fader Ruben Gawċi li joħsib il-formazzjoni fl-iskejjel primarju wkoll bat li video propju dwar il-ħmar. Il-ħmar illi għandu għajneħ kbarek, nixtieqkom tarawh, u veru ħelu kif dan tara realtà minn persuna żgħira, ċkejkna, però li jħobb. U ħaġa li laqtitni d-dawl din is-sena hija l-biża' ta' dan ir-raġel li hemm għandejn il-Madonna, Giuseppe. Il-biża' li paralizzah, ma kienx jaf se jagħmel, però propju Alla li jkellimni fil-biżat tiegħi. M'għandekx tibża mill-biżat, m'għandek tieqaf u ssaqsi fejn hu Alla lik. Bħalissa qegħdin nitolbu għal Benedettu 16 dal-Papa li ma tantx jinsab tajjeb. Dal-ġranet ukoll, grazzi wkoll għal Fader Hillary, u rina il-filmat ta' meta Pelé dal-plejer famuż Brażiljan ġi Malta. Għalhekk dis-sena għandek għażla. Jew li tkun negattiv. Iddaħħal rasek fil-ramel bħalma jagħmlu l-ostrich. U ma tindunax bil-cultural wars, bil-gwerer kulturali li għaddejjin minnhom. U tibqa' tajt torta n-nies u nies ħżiena, eċċetera. Mentri kniftaħ għajnejja jekk nikkonfronta ma' Ġesu nagħti tifsira għal dat tibdil maġġel li s-soċjetà Maltija għaddejja minnu. Kristu huwa d-dawl tiegħek. Jiddependi minnek jekk fil-problemi u d-diffikultajiet tal-ħajja tiqafx u tgħidlu mulej għejni għatini d-dawl biex nifhem. Nawguralek mill-qalb. Alla missier nitolbok illi iġġeddet it-talbiet li qegħdin nitolbu l net mulejn ix nitlob għall-Papa Benedettu biex inti tagħtih is-saħħa li għandu bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej ix nitlob għal Paul De Bono illi ħallina dis-sena u daw kollha li mietu, imma b'mod partikolari nix nitlob għal Anna Muscat illi tinsab l-isptar nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nixin nitlob għal daw kollha li se ngħaddu l-lejl magħhom matul il-bidla minn dan il-ġurnata għas-sena ġdida nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-silenzju jew nitolbu għal xi bżonn personali tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-missier illi jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq ta' sew mulej missier qadis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tejbu ta' ġid is-salvazzjoni tagħna li dejjem ikollhom imkien iroddulek ħaj bi Kristusina. Għalhekk mal-anġelu qaddisin ngħidulek Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sew inti mulej inti la inti kollu dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mirajjibati, ħal-ħobs rat-tinħajr qasam tani d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi li ġrat il-ħajr tali disċipli tiegħu qal: ħudu u xarbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u il-misteru tal-fidi. Salvana into, Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkina tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra x'għaġbok tilqana u nquddimek biex naduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej fil-qdej tiegħek Paul li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Niftakru fil-mejtin tagħna, speċjalment dawk li mietu matul dis-sena. Ftakar f'dawn il-qadija tiegħek li lilhom irrid tanihom għati mulej il-mistrieħ ta' dejjem li qegħdin jingħaqdu miegħek mal-qaddisin tiegħek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għal missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu flimkien l-istess darba li Ġesu stess għallimna. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Għalissa nitolbuk mulej minn kull dinja, tina fit-tiba għannuna tijak il-paċi fi żmienna biex nkunu jilsa dejjem id-dnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna li nistennew nittamaw il-ħena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li l-apostli tiegħek inħallilkom islim li dikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għatija slimu laqda li jintrid fija, inti li tgħix u s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħarsu lejn xulxin bit-bissima sabiħa nagħtu l-paċi l xulxin. Paċi magħkom. Miegħek ukoll. Paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Qabel ma nitqarben nixtieq għal dawk li ma jistgħux jitqarblu f'simhom ukoll li nagħmel it-qarbina tax-xewqa għax ix-xewqa li jiena nixtieq nirċiev il-Ġesu hija diġà mħabba. U t-tieni nitlob maħfra l-Alla tad-dnubiet tiegħi mhux għax hemm xi kastik imma għax inħobb l-Alla li tant iħobbni. B'setra ta' tini l-Knisja jena naħfirlek dnubitek b'sem tal-Missier, tal-Ben, tal-Spiritu Santu. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna, it-tiba tiegħek jaqaf magħna u għalli ġej biex niltaqgħu u nitħarġu fil-ħwejjeġ tiegħek tal-dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ben u l-Ispiritu Santu. Amen. U d-disa spiċċat inkomplu nitolbu għal xulxin. Grazzi. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. F'isem tal-Missier u tal-Ben tal-Ispiritu Santu. Amen.
Alla tagħna isma' talb tagħna eħles ejna u waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misterju meta Sidna Ġesu għame minn bejn l-mwiet. Di posta xin offri għal dawk li qegħdin l-isptar u li qegħdin ibatu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw fit-tieni misterju tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Biex nofri dil-posta għal daw kollha illi għaddej minn żminijiet diffiċli, speċjalment illum. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, b'grazja mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, b'grazja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, b'grazja mimlija, is-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misterju tal-Glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Biex nitlob għal dil-posta għal daw kollha li huma morda, speċjalment Mount Carmel. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritent kif is-sema għda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, ibarki inti fost in-nisa, imbirek il-fratt tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw fil-raba misterju tal-Glorja
Meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu l-ġisem. Xti noffri dil-posta għal daw kollha li huma mdejqin u jixtiequ jerġgħu jibdew. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Nikkonsidraw fl-aħħar misterju minn tal-Glorja meta Sidna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. X'nitlob għal daw kollha li ħajaddu l-aħħar tas-sena jiċċelebraw flimkien u jifirħu flimkien u jagħtu l-ferħ il-xulxin. Missierna li inti slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bi grazzi mimlija Sinjur miegħek,
imberkint fost il-nisa, imberek il-frat tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija, bigrazzi mimlija Sinjur miegħek, imberkint fost il-nisa, imberek il-frat tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija, il-Sinjur miegħek, imberkint fost il-nisa, imberek il-frat tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa, ta' matana, slima għalik li l-ek najtu, għalli xaħna trufnati u li teva, li l-ek li tnidu, għanna li nibkun għalfu f'dan il-wit ta' dmoħ. Jamela avukata tagħna, dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missiena li inti fis-smawiti tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija, bigrazzi mimlija Sinjur miegħek, imbirkinti fost il-nisa, imbirek il-frat tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattalb tagħna, Missier eterna Alla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu qaddis ta' Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om u xebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li żied safja. itlob għalina, Om li żied nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull faħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem maħbuba malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispiritu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Avorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina,
Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn ħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddieshom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna l-qadija tiegħek mulej Alla, nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Amen. Talba ta' San Michele Arkanġelu. San Michele Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-qtajja kollha tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala rigal adult. Mqaddes Giuseppi, kuni missier għalina l-koll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paolo Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.